ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 5 xhur tas-sena id-dejn tal-Gvern naqas b'aktar minn 209 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru wkoll li matul l-istess perjodu il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' 78 miljun euro. Imqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, id-dħul tal-Gvern bejn Jannar u Mejju żdied bi kważi 10 miljun euro, waqt li n-nefqa tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 85 miljun euro. Dan wassal għal bidla negattiva ta' ftit aktar minn 75 miljun euro. L-istatistika tal-NSO turi li l-akbar żieda fit-dħul kienet irreġistrata mit-taxxa ta' dħul bi kważi 38 miljun euro u mill-bolla b'aktar minn 28 miljun euro. Apparti dan, ġiet irreġistrata wkoll żieda mill-liċenzji taxxi u multi bi kważi 18 miljun euro u b'aktar minn 16 miljun euro f'VAT. Min-naħa l-oħra, iż-żieda fin-nefqa tal-Gvern kienet irreġistrata l-aktar fi programmi u inizjattivi b'żieda fin-nefqa ta' aktar minn 47 miljun euro. Kienet irreġistrata żieda wkoll ta' 10 miljun euro fil-feed-in tariff u 10 miljun euro f'mediċini u materjal li jintuża fl-operazzjonijiet. Iċ-ċifri juru wkoll tnaqqis ta' kważi 5 miljun euro fi ħlasijiet ta' maxxijiet fuq id-dejn tal-Gvern. Intant, statistika dwar l-istruttura tad-dejn tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea turi fost oħrajn li ftit anqas minn 26% tad-dejn tal-Gvern Malti sar mar-residenti Maltin. Din ir-rata hija 3 darbit ogħla minn tal-pajjiżi Ewropej li bħala medja għandhom madwar 10% tad-dejn tagħhom mar-residenti tagħhom stess. Miċ-ċifri tal-Eurostat joħroġ ukoll li b'12.2% il-Gvern Malti huwa l-inqas wieħed espost għad-dejn barrani. Fil-fatt, 62.1% tad-dejn tal-Gvern Malti huwa mal-istituzzjonijiet finanzjarji lokali ewlenin fosthom il-banek. Il-Eurostat jirrapporta wkoll li d-dejn tal-Gvern Malti fl-2017 naqas għal 50.8% tal-prodott domestiku gross.